Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċju tal-Qoddisa għall-erwieħ tal-familji Debono u Sammut. Huti, jew inħossuna tassew il-mistiedna tal-mulej għal din l-ikla. Aħna li jilqajna l-istedina tiegħu. Jew inħalluh imantnina bil-kelma tiegħu, bil-ġisem għad-dejs tiegħu tal-Ewkaristija. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, jew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għamlu l-qalb il-xulxin sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu illum. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, kif jgħid l-Ispirtu Santu, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal fjum l-irvel, jum it-tiġrib fid-deżert fejn ġarbuni missirijietkom biex jippruvawni u raw kull ma għamilt jien tul l-40 sena. Għalhekk jiena stmerrejtu lil din il-ġenerazzjoni u għedt dawn dejjem mitlufin f'qalbhom huma ma rfux triqati. Hekk ħlift waqt il-korla tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ħuti, araw li jebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalbu mħassra bil-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla l-ħaj. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kuljum sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu illum biex ħadd minnkom ma jiġġarraf mid-dnub u jbebbes qalbu. Għax aħna għandna sehem fi Kristu jekk inżommu sħiħ sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali jinwieġbu, issimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Issimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh nixteħtu qudiemu. Arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mara tiegħu u n-naġġ tiegħu flimkien, issimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttentawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt flimkien. Issimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Għall-40 sena domt nismellu dan in-nisel u jiena għedt qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfuwix. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi flimkien. Issimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Alleluja! Alleluja, alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet għarkub tejħ qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. U widbu bisħieħ batu malajr u qallu: qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur u ruħek lill-qassis u għamel l-offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dijer, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh in-nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżjes jitkellem minn dan il-lebrus li jitlob fejqan. Però importanti li nifmu xi kienet tfisser il-lebra. Mhijiex sempliċi marda tal-ġisem fejn inti tara l-ġismek bil-mod il-mod jaqa' u jispiċċa. Jimtela feriti u dawk il-feriti ma jimtlewx. Imma l-lebra l-poplu ludi kienet eżattament simbolu ġbija ta' dnub. Għaliex? Għaliex il-lebrus kif tfeċċ il-marda fuqu ma jistax jgħix iżjed fil-komunità. Ma jistax imur jidħol iktar jingħaqad fis-sinagoga jitlob. Irrid iħalli l-familja u jiġi jimwarrab u jgħix waħdu. Diġà jagħmel l-esperjenza daqs li kieku huwa mejjed. Bniedem maqtuħ minn nies, iżolat, waħdek. Għalhekk Ġesu imbagħad jgħidlu x'inhi fejqu: mur u ruħek u għati l-offerta tiegħek, mur issa biex inti terġa' tidħol fil-komunità. Jekk nirriflettu ftit eżjes, dan huwa dak li jwettaq fina id-dnub. Bir-raġun il-qari tal-lum l-ewwel qari hemm dan l-appell mill-awtur tal-ittra lil-Lut. Illum jekk tisimgħu leħnu twebsux qalbkom. Ħafna drabi eżjes mhuwiex tant Alla li ġarrabna, imma aħna nġarbu lil Alla għaliex il-kelma tiegħu inwarbuha. Il-kelma tiegħu ma nagħtuhiex pejs fil-ħajja tagħna. Araw ifisser dan littra lil-Lut, dawn min huma dawk li jwarbu l-kelma tal-mulej kif jgħixu. Jgħixu bħal dan il-bniedem lebrus. Dawn huma dejjem mitlu fejn f'qalbhom. Huma ma jarfux triqati, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi, anka din ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi, fil-mistrieħ ta' Alla, mhux biss meta mmutu, imma l-bniedem li m'għandux f'qalbu il-kelma ta' Alla ma jsib qatt mistrieħ f'qalbu. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej li aħna ma nħallux li qalbna timtela bl-egoiżmu tagħna. Għaliex eżjes l-erq prinċipali ta' kull dnub tafu x'inhu? Huwa l-egoiżmu tiegħi u tiegħek, is-supervja tiegħi u tiegħek. Jiena naħseb
li jien kapaċi infendi, li jien naf kif għandi nażel, li jien m'għandix bżonn il-kelma talla li tiddiriġini, li jien npoġġi l-kelma talla fil-ġemp biex inħalli il-kelma tiegħi jew kelma ta' bniedem ieħor li tmexxini u nagħmel id-deċiżjonijiet. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Dan huwa il-messaġġ li l-Knisja qiegħda tagħmlilna. Dan huwa dak li dalgħodu il-koll aħna kemm aħna għal 4 darbiet irrepetejna permezz tas-salm. Isimgħu leħen il-mulej, twebsux qalbkom. Ħajkun din it-talba tas-salm, it-talba tagħna f'dan il-ġurnata. Enni mulej biex ma nwebbix qalbi għal kelma tiegħek. Il-kelma ta' Alla li għalina dal-għodu ġiet imxandra turina li l-mulej għandu l-qawwa li ġeddidna, li jfejjaqna anke mid-dnub tagħna. Jew għalhekk fiduċjusi nitolbuh u ngħidulu ġeddidna mulej bl-ispirtu għaddejs tiegħek. Ġeddidna mulej. Mulej, mexxi l-Knisja tiegħek hija u tħabbar lil bnedmin kollha il-kelma tiegħek nitolbu. Mulej, kompli fejja il-morda tagħna, l-imġidmin ta' żminijietna, mhux tan dawk tal-ġisem, imma dawk tar-ruħ. Għamel li jsibu fik is-serħan tagħhom nitolbu. Nitolbuk mulej għal ħutna, partikolarment dawk li huma imkissrejn bil-ġlied bil-gwerer. Ħassal tan il-paċi, għati id-den u dawwal il-moħħ tal-mexxejja sabiex jaħdmu tassew għal waqfien minn kull gwerra nitolbu. Għati lilna mulej il-qawwa li nifqu mill-marda tal-egoizmu tagħna u tal-insensibilità għal dak kollu li ħadd ieħor għandu l-bżonnijiet tagħna. Għamel li aħna ngħinuh b'imħabba u b'ġenerożità nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż impoġġu taħt il-mant ta' Omna Marija il-familji tagħna, l-emigranti tagħna, il-morda tagħna. Għamel li huma jsibu is-serħan tiegħek mulej nitolbu. Għatina mulej li nġibu ruħna tassew bħala qaħwa fi Kristu. Enna niftħu qalbna għal kelmtek kif ukoll niftħu qalbna u mmiddu idejna biex ngħinu lil xulxin nitolbu. Il-qatal bla missier qaddis u għamel li aħna nkunu xhieda ta' dak li nemnu. Ħatkun il-kelma tiegħek li tmexxina u s-suqna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giorno
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamil li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-olej tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum,
اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا، ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أتينا في الطيبة والغنينة تياك الباتش في زميننا باش نكون هيلسا دايم من الذنوب ومهارسة من كل انكويت، احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات للأبوستل تياك نهللكم سليم نعطيكم سليم تياي، لا تهاريش لين ذنوبيتنا ازدهارس لين الفيدي تالكنيسيا تياك، أتيا سليم ولا دالين تريد فيها انت لتعيش والسلطان على ديم تديم. الباتشي تالمولاي تكون ديم معكم. آتوا الباتشي للشلشين. حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا هن علينا، حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا هن علينا، حروف تعالى لتنخي ذنوبيت الدنيا أتينا الباتشي. دانو الحروف تعالى، دانو اللي ينهي ذنوبيت الدنيا، هن ينداوك اليوم مستيدنا على الكلات الحروف.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristus Siedna. Jew nitolbu ngħidu 3 Ava Marijiet, nresqu hekk taħt il-manto Omna Marija il-ħtiġijiet kollha tagħna. Partikolarment hekk nitolbu biex il-mulej jagħtina wkoll ix-xita li tant hija meħtieġa f'dawn iż-żminijiet biex artna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.